Ir-ridott ta' San George f'Birzebbuġa li jmur lura għas-seklu 18 se jsirlu xogħol ta' restawr mid-Direttorat tar-Restawr. Ir-ridott li nbena mill-Ordni ta' San Ġwan u li huwa forma ta' nofstont ġarrab ħsarat estensivi matul is-snin. Partijiet mill-ġebel tar-ridott huma mermra u mħaffrin. Ir-rax tal-baħar flimkien mal-melħ li ġib magħha l-umdità għaġlu aktar il-proċess ta' deterjazzjoni f'wiċċ il-ġebla. L-interventi li ser isiru f'dan il-proġett jinkludu t-tindif tal-faċċata u tneħħija ta' materjal bioloġiku, it-tikħil tal-fili u l-bdid tal-ġebel. Matul iż-żjara tiegħu f'Birzebbuġa, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li dan il-proġett huwa wkoll parti mill-iskema tax-xogħlijiet tar-restawr għall-kunsilli lokali. Qal li dawn il-proġetti jagħtu kontribut siewi għall-Aġenda Nazzjonali għall-Istrateġija tal-Wirt u l-Kultura. Dan huwa ridott li qiegħed fi stat pjuttost ħażin illum u b'deċiżjoni li ħadna flimkien mal-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa ddeċidejna li dan jiġi restawrat sabiex sa nofs is-sena d-dieħla dan ikun lura għall-glorja li kellu lura fi żmien. L-iskema ta' xogħlijiet tar-restawr għall-Kunsilli Lokali tinħareġ b'kollaborazzjoni mad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali. Bħalissa hemm miftuħa l-5 sejħa ta' din l-iskema għall-Kunsilli Lokali. L-applikazzjonijiet jalqu fit-30 ta' Awwissu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.